Deċenji ilu, il-kċina Maltija ma kienx tikkonsisti biss mill-finiku s-sopop, iżda l-Maltin kienu ħafna aktar kreattivi, palad vast li waqqalek zaqqek. Dan l-istazzjon tkellem mal-kuratur tal-Mużew Marittimu Liam Gawci dwar l-istorja interessanti tal-kċina Maltija. L-istorja tal-ġelat kemm il-darba tħanna l-Belt Valletta nieħdu ġelat jew nieħdu kafe, din l-istorja ma bdietx 50 sena ilu, ma bdiet madwar 400 sena ilu, fejn missirietna kuljum mill-Lettna kienu jġibu is-silġ biex ikunu jistgħu jagħmlu l-ġelat tagħhom. Gawci spjegalna wkoll li n-nutara kienu strumentali għaliex kien grazzi għalihom li sirna nafu x'kienu jieklu l-baħrin f'Kemuna. Kemuna mhijiex biss il-Blue Lagoon li tantu sabiħ, imma aħna xtaqna nuru li hemm kultura kbira ta' ikel. Anka fuq Kemuna għandha stejjer tagħha uniċi fit-tixna x'kienu qegħdin jieklu eżempju il-kursara meta jkunu qegħdin ilestu qabel ma joħorġu għal korso. Għattaw 4 tiem Kemuna u bdejna naraw eżattament x'ikunu qegħdin jieklu. Immaġina li kienu qegħdin jieklu risotto bil-gambli Maltin, kienu ħajkunu qegħdin jagħmlu xi pulpetti tal-morini. Kien hemm ħafna minn dan l-ikel li aħna pruvajna nerġgħu nirrikreaw u tajna r-riċetti biex nerġgħu nduqu il-passat tagħna. Heritage Malta u l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu ingħaqdu flimkien biex jipproduċu filmati osra dwar il-kċina vasta li ħaddam pajjiżna. L-għandu dan il-video huwa li Heritage Malta u MTA iddeċidejna li huwa importanti li noħorġu hemm barra nitkellmu li Malta hija lesta għat-turiżmu f'dawn il-kundizzjonijiet kemm xejn strambi, imma wkoll għandna xnagħtu xi ħaġa ġdida li dak li qed jiġi hawn Malta qed jitgħallem storja ġdida għax Malta trid tgħid storja ġdida. Gawci temm jgħid li permezz ta' din il-ħarsa lura lejn l-istorja irnexxielna nikkreaw platti li permezz tagħhom għandna ċans induqu toma tal-passat f'Malta tal-lum.